Is-sena l-oħra il-Kaxxa ta' Malta rreġistrat surplus ta' 71 miljun euro. Dan kien ekwivalenti għal 9% tal-prodott domestiku gross skont statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Id-dejn tal-Gvern niżel għal 43.1% tal-prodott domestiku gross. Id-dejn f'Malta jfisser li huwa kważi n-nofs tal-medja Ewropea u 3 darbiet anqas mid-dejn li għandhom it-Taljani li jlaħħaq il-137%. Is-surplus f'Malta ħareġ wara li dħul laħħaq ftit aktar minn 5,045 miljun euro u l-ispiża kienet ta' ftit aktar minn 4,974 miljun euro. Intant fl-aħħar kwarta s-sena l-oħra l-NSO spjega li pajjiżna reġistra surplus ta' 17 miljun u nofs euro. Fuq kull 100 euro li nefaq il-Gvern 30 euro marru għal pagi, dan fil-waqt li 25 euro minnhom marru għal benefiċċji soċjali. Dan ifisser li kwarta n-nefqa tal-Gvern tmur għall-għajnuna soċjali, apparti minn hekk 10% tan-nefqa tal-Gvern hi fuq investiment. Dan apparti li f'kuntest ta' qasam tax-xogħol b'saħħtu id-dħul tal-Gvern aktar minn terz minnu jiġifieri 36.2% ġej mit-taxxi fuq id-dħul tal-ħaddiema.